inspired me. I've just started following you and your podcast and Joe Rogan and his podcast. I just saw you do the run. I want you to know you inspired me. I weigh in excess of 470 pounds. Hatschend. I gained 3 pounds. We're going to keep at it. We're going to stay positive. My goal is to make this public so that I'm committed. Here we are at Getson-Dana Park. I made it around without stopping for the first time. Hey! Woo! Way to go, man! It's one of our biggest yet. I think 12 people. I've had a pretty good week. I've done some sort of exercise 6 of the 7 days. My weight is 468.4 pounds. Well, I'll take that. 10 pounds from last week. Woo! Now we're going in the right direction. This whole journey's been unbelievable. It started because Bert Chrysler ran that half marathon, got me off the couch. Woke up the next morning, put myself way in on the internet in my underwear. Come across a reply from a guy named Diamond Dallas Page. And it said, if you want some real help, give me a holler. So DDP, I'm following you. We're going on to the next step. Alright guys, it's Monday, January the 22nd. I'm doing the standing strong one. This is my second attempt at it. You know, it was a lot harder than I was expecting. I thought I could get through the dime a dozen. It's day 3. Today was pretty tough. My knees were hurting and I was feeling sorry for myself. My weight is 438.4 pounds. 11 pounds this week. DDP, I'm a believer, brother. 11 pounds. So I lost 8 more pounds, 5 more pounds. Bert and DDP, I want to thank you for starting me on this journey and showing me the way. Today I'm going to walk the hike and bike trail at 7.5 miles with a couple of my closest friends. Me 101 down, so I'm a triple digits. Woo! So I got one more week and it'll be 1 year in. I'm excited to see Dallas, show him what he's done for me. Oh my God, what's going on, man? Yeah, man, every time I see it, you get more in there, man. Here we go, the 365th day of this weight loss journey. Yeah.
Matteos Grasso jinsab miegħi fil-studio nsellimlek is-sena tajba ħabib Dilek kollu, tim kollu ġeħaw. Grazzi. Karl. Ringrazzjak ħafna li għat maħna 45 kilo. Dik il-persuna naqset f'sena. Ma jfissirx illi persuna bdiet dieta u tippretendi li tonqos. Issa l-importanti l-konsistenza bħalma dejjem tgħidilna inti. Ekku sabiħ, u kemm importanti wkoll Karl illi tibda tara x'inhu jiġri kull ftit żmien. Mhux tgħid ara, jiena għandi pjan pereżempju dan ir-raġel li jgħid għandi bżonn nitlef 100 kilo, pereżempju ħanivvinta u qabel ma nasal nista' nkun kuntent. Anzi inti sabu bl-iktar mod ċar Karl illi għal kull pass, għal kull milestone li sejħulu bl-Ingliż li inti tasal għalih kemm trid tfaħħar lilek innifsek. Rajnieh bl-iktar mod ħelu, bl-iktar mod sempliċi, jitla fuq il-miżin, jiġbed video tiegħu stess, inżilt 10 kilos iktar pereżempju. U għaliex le? Għax moħħok jekk inti tibqa' tgħidlu orrajt li ftax roħra ma kemm baqa', jekk dejjem tħares lejn negattiv, tajjeb, is-psikoloġija ħad tgħidlek iwa jiena nagħmel x'nagħmel qatt ma nikkuntentak. Di ma tagħtix biss relazzjoni, imma anke miegħek innifsek. Jekk inti miegħek innifsek dejjem negattiva, wara nagħmel ċaġa tajba, m'għandix għax daqs kemm ili nisbalja. Jekk dejjem negattiva minn ħadd tasal imkien. Min-naħa l-oħra, jekk tifraħ għal kull pass li qed tagħmel, inti bla ma trid ħadd tagħmel ilek innifsek il-kuraġġ tagħti dik il-konfidenza biex tibqa' dej. Tant aħna nsubuha diffiċli biex nagħtu award lil nfusna. Kompliment lil nfusna. Isu kulħadd ħaqqu ta' madwarna u tal-familja għandihom rigal, jiena noqgħod mingħajra, jiena m'għandix għalfejn. Però kemm sabiħa li aħna nippemperjaw lil nfusna. Il-reġ nieħu gost nagħmel pereżempju ħalli mqar darba fil-ġimgħa nagħmilha. Pereżempju jiena nieħu gost jekk nara logħba futbol. Mela dak il-ħin jiġri x'jiġri, jekk hemm il-Juventus imma l-Juventus inżomm pereżempju, ħanoqgħod bil-kwit fil-kamra, nixel naqra is-surround u nieħu gost nimmaġina li qiegħed il-ground. U dak il-ħin ma jtellifni ħadd. Minti tuħu xejn minn taħat. Xejn. Qed tagħti anzi xi ħaġa lilek innifsek. Anzi qed tagħti lilek innifsek kif qed tgħid inti biex tkun tista' tagħti lil ħadd ieħor. Għax il dejjem inti taħsar minnek innifsek, imma x'nakkamu xarba. Taħsar, imma ma għaliex iktar il-max joħroġ. Tinti xi ħaġa li ta' min forsi jiddiskutiha wkoll anke proprju f'dawn il-mumenti ma' Matteas, għaliex huwa persuna li anke b'mod psikoloġiku kemm mhix il-linja tiegħu ma jinfaħlu ħafna f'dan il-att. Jista' jtina ħafna ispirazzjonijiet, kultant aħna ħossuna għaw ċertu nies, jena mhux kulħadd, imma ċertu nies li jħossuhom illi jiddejqu kif qegħdin ngħidu li jfaħru lilhom infushom, illi jagħtu kuraġġ lilhom infushom. Kont il-bieraħ mort nara l-film li ta' ispirazzjoni wkoll ta' Freddie Mercury. Iva. Bohemian Rhapsody, film b'saħħtu ħafna jekk ma rajtuhx mor wara għax huwa film verament interessanti. Freddie Mercury kien persuna pozittiva, kien persuna li jemmen fih innifsu, kien persuna li tina l-king, il-queen għalieħu, kien xi ħaġa kbira. Però kien naħseb li jagħmel minn kollox biex jagħti wkoll saħħa lin-nies ta' madwaru, l-grupp Queen biex niftehmu, għaliex kienu joqogħdu daqsxejn lura anke fid-deals tagħhom u kien jien naħseb li l-persuna għandu bżonn illi wkoll jagħti il-power lilu nnifsu wara kollox. Min ħajtulek jekk mhux inti nnifsek? Dik il-kelma ħieħu fil-fatt Karl. Anke l-konfidenza fik innifsek tibda mill-fatt illi inti dak li tgħid li se tagħmel tagħmlu. Mela kieku da Freddie Mercury pereżempju kien jgħid kemm nixtieq li jkolli dal-kuraġġ biex nagħmel ċertu deals. Imma nqum filgħodu jgħidu wara maħjar nibqa' rieqed jew imbagħad inċempelata biex nagħmel dak l-appuntament jew dak l-ftehim. Il-konfidenza tiegħu fih innifsu jibda jnaqqara. U din narawha ħafna dan iż-żmien Karl, tgħidx kemm nibda ninnota n-nies ikolli dak il-feeling hekk illi anke l-konfidenza tagħhom tkun baxxa, ta' għalfejn mainly mhux għax just round qawwew dan iż-żmien, però għax ilhom jgħidu ħanibda. U ma nfushom iħossu qed jitnelħu bihom infushom, fis-sens tgħid illum ħanibda ma nibdiex, għadha ħanibda nqal għalih. Jiena tgħid jiena laqqas nista' nemmen lili nnifsi. Mela il-fatt illi oġġett inti bdejt tagħmlu ħatati fiduċja, ħatati trust, ħatati ġifieri x'in il-kelma, naħseb fiduċja xorta tiġi. Lil moħħok li tgħid isma' jiena stess kapaċi nagħmel l-affarijiet illi pjanajt illi nagħmel. Trid tafda lilek innifsek u. Trid tafda u trid iżżomm kelmtek miegħek innifsek. Għax da ngħidu kif inhi. Jekk int ma żommx kelmtek miegħek innifsek, kif tista' tafda li ħadd ieħor iżomm il-kelma tiegħu miegħek? Jew kif jista' forsi ħadd ieħor
jaf dak illi inti ħażhom keltek, kemm importanti li jkun hemm dawn ċertu affarijiet. Però naħseb li noqogħdu attenti wkoll x'tip ta' promessa nagħmlu ma nafusna, għax ħafna drabi forsi mmorru fl-estrem. Nixtieq irid tirrepetihax qabel il-festi għattilna xi ħaġa li jiena baqgħet f'moħħi u tqajt ma' nies ukoll illi semmewiet. Għalhekk qed insemmilek nerġa' fejn inti qed tisma'. Jekk inti dak li ħadd tagħmel lest tagħmlu ħajtek kollha, allura let's do it. Jekk m'intix kapaċi tagħmlu ħajtek kollha tagħmilx. U biex anke niċċaraħ dal-punt għax kelli ħafna kummenti u mistoqsijiet fuq Karlu, grazzi rġajt semmejtu. Mhux qed nitkellmu fuq affarijiet illi inti taf illi suppost isiru pereżempju għal ftit jiem. Eżempju, f'jannar tkun moda ħafna, trendi ħafna il-kunċett ta' detox jew detoxification għal min forsi m'għandux idea x'jiġri bil-iktar mod bażiku Karl. Li jiġri huwa illi fuq parir ta' nutritionist jew tabib u f'każijiet anke dietitian, dak li jkun jgħid isma' jiena ħanagħmel bejn 3 ijiem u mhux iktar minn 7. Illi biex nikkumpensa għal dak l-ammont kbir ta' zokkor illi kilt, għal dak l-ammont oli ta' xaħmijiet, jiena nagħmel dan il-perjodu fejn fih nikol ikel nej ro, bħal pereżempju ngħidu aħna jien naf taqbad ta' ħalita ta' ħaxix u tagħmlu smoothie. U llum anke għandna l-ħabib tagħna l-internet. Jekk tidħol tfittex anke b'art tiktiblu jien naf delicious smoothies, jibdew jitlawlek affarijiet jgħidlek għamel daqsxejn pereżempju raspberries u daqsxejn frawli, għamel daqsxejn karotti. U da, kulħadd bit-tejst tiegħu, bil-preferenzi tiegħu. Imma tant hemm affarijiet li huma naturali illi ħajerġgħu jagħtuna dik iċ-ċertu anke minerali u vitamini illi forsi fl-ikel li aħna nsejħulu imbarazz, ma nsibuhx. Mela kemm hu tajjeb li l-ġisimna nerġgħu nibdew nitimgħuh li għandu bżonn dak li jaħdem miegħu l-aħjar u dawn ukoll Karl, fortunatament, ikollhom ukoll ħafna ilma ġo fihom, bħal pereżempju frawli li semmejna u ħaxix ieħor, għaliex qed jagħmel lil ġismek. Mela waqt li fi żmien il-festi forsi xrobna ħafna u dak l-alkoħol jisraqlek l-ilma, dan li kell iktar nej, iktar naturali, qed jerġa' jagħtik lura s-saħħa. Però Alla ħares, din is-sistema li tiku l-ħaxix u frod biss, Alla ħares il-qabija. Mela idea dajba, illi inti tagħmel perjodu żgħir ħafna, illi terġa' ġib lura dawk il-vitamini u s-sustanzi li tlif. U mbagħad forsi tibda tibbilanċja. U mbagħad tibda tibbilanċja ma mhux bħalek illi tajtek jien naf, kont qed nieħu għal mod tal-kelma fi żmien tad-detox breakfast, żewġ smoothies u dinner. Issa forsi nibda nieħu breakfast, smoothie, dinner u snack. Biex terġa' tibda fir-rutina ta' x'għandu bżonn ġismek. Għax apparti li għandu bżonn ikel naturali li ġej minn carbohydrates jgħidulhom tajbin Karl. Tajjeb, għax da biex niftehmu biex nagħmel parentesi żgħira, għax issa ħafna nies jibdew jisimgħu ħafna affarijiet. Mhux il-carbohydrates kollha huma ħżiena. Tajjeb, ġifieri dan hemm carbohydrates illi ġejjin minn frott, minn ħaxix, eċetera. Però anke l-carbohydrates jistgħu jiġu minn donut. Mela donut mimlija zokkor, l-aktar li qed tagħtik huma carbohydrates ħżiena ħabboġu hekk. Allura, billi aħna nieħdu frott u ħaxix li huma carbohydrates sajbin, ma jfissirx illi mbagħad minn bżonn ukoll ta' proteini, bħal nirdu aħna għażla ta' ħut, jew ta' laħam abjad, jew ta' ħaxix, illi wkoll jagħtik ċertu proteini. Għax dit tajba hemm ħaxix li jagħtik proteini wkoll. U kemm importanti wkoll li jkollna spazju għal xaħmiet tajbin. Bħal ngħidu aħna żejt ta' żebbuġa, żejt tal-walnut, żejt tal-almond, żejt tal-coconut, hawn diversi. Tajjeb, is-salamun tgħix kemm qed tik żejt li hu tajba saħħa. Mela dak li ħanamlu, iva, jista' jkun bħal detox li jkun għal perjodu żgħir, però b'mod ġenerali, kif qed tajb ħafna inti Karl, staqsilek innifsek. Dan li ħanagħmel, nimmaġinani inżommu għat-tul ta' żmien u wara t-telefonata Karl ħankompli naqra fuqha din. Qed vera importanti li niċċaraw aktar. Okay, l-ewwel telefonata. Hello. Hello, Mattea. Mattea se jisimak, nsellimlek. Nsellimlek, Karlu, proset li tannik li ġibilna. Grazzi, Sinjura. Mattea, jiena nixtieq li nonqos, imma però jien ma nistax ngħid pereżempju kif ħaxix għax peress li nieħu l-warforina. ċertu ħaxix ma nistgħux nikluh. Ħafna ħaxix oħrajn tista' tiklux hekk. Ma nistgħux nikol aħdar. Jiġieli għamil qarabali, pereżempju jew xi naqra ħass. Imma dak kif jgħiduha, jien pereżempju bħallum nkun pereżempju ġo post. Għajtuna sandwich. X'ħin ġejt id-dar
tgħid bajda għamilt naqra da x'ismu bħalissa bullu beef u naqra chips. Ma kont tista' nistaporti l-ġuħ. L-istonku tiegħi jibda juġani. Meta għax nixtieq li nagħmel naqra dieta jien u nixtieq li tini t-telefon tiegħu ma t-tinet tistgħu. Ok, Sinjura, nirringrazzjawk ħafna grazzi. Jien naħseb li l-biċċa kbira tagħna għandna bżonn linja gwida. Għaliex is-Sinjura seda xorta waħda qatat il-ġuħ. Tajjeb l-aptit li kellha. Il-ħatfa li aħna ngħidu li għandna fl-istonku dak il-moħħ jaħseb hekk ukoll. Billi tiko xi ħaġa aktar sana u blina billi tieħu il-polo beef, il-corn beef biex tifdemu, fi ħafna xaħam u ħafna preservant, il-patata, chips, lejna, żejt, u ma nafx semmi tiżjed u bajda. Ok, bajda naħseb li hija tajba skont ukoll kif tagħmel. Jien naħseb aktar m'għandna bżonn linja gwida ħabib. Għandna bżonn din l-informazzjoni li tibda tingħata spiss u hawnhekk forsi skużan ħalli t-interrompik, għandna bżonn hawnhekk l-għajnuna tad-Dipartiment tal-Promozzjoni tas-Saħħa. Jagħmlu promozzjoni, però mhux biżżejjed, nonfqu miljuni ta' euro fis-saħħa tal-Maltin u l-Awċin. Maħniex nigwidawhom sew. Kontradizzjoni għall-aħħar. U għandna fond fejn aħna nippruvaw naraw kif ħanamlu biex waslu messaġġ li huwa minimu. Fuq naħla għandna fond ieħor biex infejqu lill-ċittadini Maltin u Awċin ta' il-fuq minn 40 miljun fuq l-obeżità. Tagħmel sens di? Ejjew mela nonfqu l-flus biex nipprevedu biex inwasslu l-messaġġ. Qegħdin nagħmlu mhux biżżejjed. Jien hawnhekk nista' ngħid biċċi minn quddiem li aħna stazzjon li qegħdin inwasslu din l-informazzjoni minn jedna, minn rajna, bla ebda għajnuna finanzjarja mingħand ħadd. Għaliex jien personalment nemmen ħafna li għandna nkunu stazzjon taċ ċittadini Maltin u Awċin biex inwasslu din l-informazzjoni edukattiva, informattiva lill-ċittadini tagħna, lill-familji Maltin u Awċin. X'qed ngħid? Għandna bżonn aktar fondi biex inwasslu dawn it-tip ta' messaġġi ta' linja gwida lejn iċ-ċittadini Maltin u Awċin. Lejn din is-sinjura illi aħna wkoll bħala pajjiż ninvestu biex nagħtu l-kura lil dawn in-nies mela qegħdin nagħtu l-warforina għal-ħabba illi għandha problemi fis-saħħa tagħha, probabbli fil-qalb, m'għandix linja gwida x'għandha tiekol u m'għandix tiekol. Dawn huma affarijiet illi hemm bżonn verament nindirizzaw. Qegħdin nagħmlu diġà m'għandix nagħmlu biżżejjed. Matters. Sewwa, mela, Karl, jiena l-ewwel pari li ħanagħmel illi jekk din is-sinjura tuża l-internet, issa forsi għandha ċertu età, però ma nixtieqx li taqta' qalba għax illum. Anka semmejt inti pereżempju ċertu għajnuniet, illum anka għajnuna, anka fil-kunsilli sa fejn jiena infurmat, illi jgħalmu kif tuża l-kompjuter tuża l-internet. Għax dan qisu għandek literalment inti, ħabiba jew ħabib miegħek. Illi meta tistaqsih xi ħaġa, ħajtik l-answers. Allura kieku pereżempju din is-sinjura tikteb list of healthy food, ħajjitla la ruxma ta' idejat. Tal-ima ikel tista' żomm id-dar. Għax x'inqala la sinjura mill-istajt nifhem jien Karl. Waslet id-dar bil-ġuħ, anka minħabba l-fatt parentesi żgħira, illi dak forsi s-sandwich li kellha ma kienx jimliha biżżejjed. Probabbilment nażżar dan ngħid li kien sandwich magħmul minn ħobs abjad, illi peress li ma tantx fih vitamini, nutrienti u fiber, dik għandu l-fibra maqblix, anzi għabli fetħel aktar l-aptit biex niftehmu, għax possibilment kieku ma kielitux faniljena f'qabli inqas qabada ġuħ, għax zid tajba. Ġieli jaqdek iktar ġuħ meta tikol ċertu weekend, milli kieku ma tikol xejn. Għax dana nibdew anka nilagħbu mal-livell ta' zokkor fid-dem, però ħalli ma mmurx hemm. Però di vera li qed ġieli tmur f'postijiet m'hemmx għalfejn noqogħdu nislu fid-dettall illi t-tekst tagħhom tkun blina u tajba mhux blina, tkun tajba u pjaċevoli kif tkun ħadd ispiċċa l-aħħar gidma tibda tittudiba bejnek u bejn dak li għandek ġovejn kif ma mhux tixtrieħor jew le. Hija normali, u hekk. Sekku dajjef mur tixtrieħ, Bla dubju ta' xejn, u dik għalka nitkellmu daqsxejn fil-ġimgħat li ġejjin. Issa, ġara, mela, meta marret id-dar, x'għamlet? Ma li fetħet il-friġġ u l-freezer, u għallet li. Sabet, jew kabor, ċaħġa, sabet. Kon bif fil-kabor. Kon bif, ekku. Għaddu la ċips jien. Allora x'għamlet, meta fetħet il-kabor jew il-freezer, li kienet huwa dak li sabet. Issa kieku dan li kelma kienx hemmhekk. Imma minn flok kellha ikel ieħor,
kienet ħati koll s-sib ukoll. Naħseb hawnhekk għandek biċċa raġun. U x'inhu l-punt tiegħi, Karl? Illi id-dar tiegħek hija l-bażi tiegħek. Mela, hija aktar diffiċli għal dik is-sinjura li tajt, uj, wasalt id-dar, ħajkolli nerġa' forsi nbiddel jew nerġa' noħroġ, għax pereżempju m'għandix dak iċ-ċertu ikel id-dar ħajkolli mmur nixtri. Imma jekk qiegħed id-dar diġà, jekk ma tixtieq ħellu tixtrix. Nagħmieħu li kelli għandi. Ma nixtrix, għalfejn għandna nixtru il-corn beef. Allura was li nixtara dik is-senjura trid u ma tridx li ħaddieħu. Allura ħadd nikżek il-kuxjenza ma marriċ nagħmel flus jien. Number one. Kieku però kien hemm ikel iktar naturali. Hija l-problemi hija waħda ħanerġgħu naqgħu, sorry ħanerġa' Le, importanti. Għal dan diskussjoni vera interessanti. Issa corn beef jiswa inqas minn €1. Yes. Dik għandna oħra problema. L-ikel illi huwa mhux dan tajjeb. Corn beef ma tantx huwa tajjeb għas-saħħa dan ma tixkun xi għaref naħseb kif tiftu talaħ kollu xaħa. U ħafna mluħa u preservat. Jiswa inqas minn €1 ma tibqa' tmur tixtri jina f'sider ta' t-tiġiġ għedittom fuq for you. Naqbel ħafna miegħek u li ħanajdlek Karlu Hemm bżonn isir xi ħaġa. Li huwa interessanti ferm huwa illi ġieli saru daw ċertu studji fuq dawn l-affarijiet. Sabu, illi peress li inti tkun tixtieq titlef ix-xaħam, mela kif isser li kemm tikol ħajkun taħt kontroll. Mela, alla volja inti ħad tixtri ikel li huwa healthy. Aktarx, speċjalment min ikun imdorri jikol f'abbundanza, ħajjispiċċa jonfoq ħafna inqas meta jibda jixtri healthy, milli kien jonfoq meta kien jikol b'abbundanza iktar affarijiet li ħaxnu. Għaliex? Għax il-porzjonijiet tiegħek jekk tintoqgħod mhux se jkunu kwali. Mhux ħadd tieħu xi biċċa laħam daqs dinja. Però ejja ngħidu għal mod tal-kelma ħanivvinta illi inti għandek xi 150 gramma biċċa laħam f'ġurnata, laħam aħmar, forsi għandek xi 150 gramm oħra ħuta jew tiġiġ, forsi għandek xi ftit patata, xi ftit frott, xi marfa żejta żebbuġa l-emmulaw, xi ftit lews. Lek taqgħodhom f'ġurnata. Jekk tikkumparhom ħanerġa' ngħid ma' min ikun jiekol f'abbundanza, allura jonfoq mhux ħażin fl-ikel ġank, qabbli u possibilment u probabbilment jiġi jinqas. Imma Għandek raġun ukoll. xirridu nagħmlu bħala sforz kollettiv, Karl, din importanti. Sa ftit ta' snin ilu, il-brokkoli hawn Malta laqas biss kien jitrabba biex inżemm il-brokkoli biss. Però għax kien hawn dan il-famuża buzzword ta' bħalissa moviment, għax kien hawn ir-request, kien hawn ix-xewqa ta' dak il-ħaxix, il-bdiewa Malti bdew irabbuhom. U forsi għal-bidu, ma nafx eżatta, però nimmaġa li kienu għaliex ma kienx hawn daqshekk nies illi jagħmlu, illum iktar bdiewa jagħmluh, allura iktar hawn demand, so on and so forth. Mela, u nerġa' ngħid, għall-grazzja t'Alla l-affarijiet mexjin qudiem ukoll f'dan l-aspett, però diment illi dan it-tip ta' ikel junk ħajbqa' jkun prodeċut bil-massa, mela huwa ta' inqas piża għal min jagħmlu, allura jista' jagħmel ħafna minnhom, mhux bħal naturali li toqgħod jiżra jieħu ħsieb tal-affarijiet. U jekk ħajbqa' jinxtara, ukoll. Aħseb wara nażżar dan daw il-kumpaniji Li jipproduċu. sfortunatament ġifieri qed jiġini anke fuq il-kumpanija ta' soft drinks illi din hija fost l-aqwa 5 kumpaniji fid-dinja. Ġifieri jekk id-dimand ħajbqa' hemm Karl. U jekk ma jkunx hemm leġislatura illi tipproteġi forsi jiena nażżar dan ngħid issa jiena minix politiku da jew laqas ekonomista. Però għaliex dawn il-kumpaniji m'għandhomx ikunu taxxati aktar jew tal-inqas il-kumpaniji li produċu iktar ikel healthy ikunu taxxati inqas minn ħadd ieħor. Ħalli ngħinu lil dak li jkun ta' Jiena naħseb li hemm bżonn anke wkoll ta' indikazzjoni kienu bdew xi ħaġa li jindikaw anke l-prodott ta' kemm huwa ta' kwalità, jinnaf aħdar, isfar, aħmar, tifhimni? Jien naħseb li naħseb li din is-sinjura fetħetilna diskussjoni interessanti, nirringrazzja ħafna li ċemplet li qasmet din l-esperjenza tagħha magħna. Ħareġ il-fatt li kieku bħas-sinjura min jaf kemm hawn ta' inklużin, inkluż aħna l-kol, x'tib ta' ikel nixtru għaliex kieku s-sinjura marret id-dar u ma sabitx il-corn beef, il-polo beef se jieħdu li trid. Ma kienx tieħlu, imma kienet issib xi ħaġa li aktar hija sana, aktar hija ta' Ftakar xi ħaġa vera importanti Karla x'importanti ħafna meta jkunu każijiet mediċi, tajjeb jiena semmejt il-famuż internet. Però l-internet ħajtik informazzjoni ġenerali kif qed nitkellem jien hawnhekk. Kemm importanti meta jkollha kundizzjoni medika titkellem ma' tabib jew nażżar dan ngħid pass iktar dak li
li seħulu dietitian. Dietitian huma numru żgħir ħafna u Malta, sfortunatament, għax hawn bżonn iktar. Però dietitian ikun jaf anke kif il-kundizzjonijiet mediċi jistgħu jkunu trattati ċertu ikel Dietitian u u ċertu l-istess bħal nutritionist? Le, dietitian jista' jaħdem anke ġo sptar waqt li normalment sa fejn jiena informat jiena, nutritionist ma tkunx tista', nutritionist taħdem iktar ma' każijiet illi mhumiex relatati ma' kundizzjonijiet mediċi. Però dietitian ikun jista' b'mod speċifiku jitratta lil pazjent anke permezz tal-ikel. Allora tajjeb ħafna dis-sinjura anke forsi tkellem it-tabib tagħha. Tistaqsija biex forsi anke jagħmilha xi karta jew xi referral għal dietitian għax naħseb illi jkun jista' jgħinha b'mod personali ħafna. Is-sinjura aware kienet li kemm ħassem is-sinjura imma b'telefonata waħda tfisser il-pols ta' ħafna nies li jkunu qegħdin isegwun, mhux vera. Għalet għax ma nistax nieħu ħaxix. Issa, all right, x'tip ta' ħaxix? Li tista' tieħu. Illi ħafna. Po ġenerali, xi xaħdar jagħmel ġid kbir. Però forsi fil-każ speċifiku tas-sinjura l-kundizzjoni li jkollha u dina naf li jiena familjar ta' il-kundizzjoni, naf kemm iva titqgħod attenta anke minn ħaxix aħdar, minn ara kemm importanti illi titkellem mat-tabib u mad-dietitian tiegħek. Sinjuri għandna telefonata oħra noħduha wkoll nieħdu gost ħafna nisimgħu minn għandkom nitkellmu magħkom issa tgħinu 4 minuti. Ħallew. Insellimkom, Insellimlek ħabib. untikom is-sena tajba. Lilek ukoll. U proset il-poplu Malti wawċi ta' dawk is-somom li ta' għannod mobli. Proset ħafna. Proset il-kulħadd. Grazzi li fakkarni. Issa nagħmlu daħti wkoll veru, il-pensament tiegħi. iġenninni biex inċempel. Għandek ġuvni veru jitkellem bleżatt. Qal, għax ma nissussidjawx dawk in-nies li jagħmlu ikel healthy. Ħajma għadna kemm ninvestu uġġett ta' 17 miljun f'kejterija u jmorru n-nies biex iduqu dak li jixtiequ u ma jsibuħx. Ħanajdlek xi jagħmlu. Proset sieħbi u proset u s-sena tajba. Nirringrazzjak, grazzi ħafna. Ovvjament ma nistgħux aħna il-pajjiż jingħalaq u dak li aħna ksibna. U kollox għandu lok ta' fis-sens. Għadri, inutli noqogħdu ngħidu li nistgħu ngħidu għandna bżonn aktar tarif. Da bħal meta, ma nafx jekk ma tkellimtix miegħek. Meta dal-aħħar id-Dipartiment tal-Promozzjoni tas-Saħħa flimkien mad-Dipartiment tal-Edukazzjoni ta' linja gwida x'jistgħu tfal jieħdu magħhom l-iskola. Tal-ġen. Maħna kultant irridu nsiru aktar qaddisim mill-Papa. Konna nis illi fuq ħafna affarijiet. Però naħseb illi hemm bżonn illi l-ewwel qabel ma nimplementaw il-liġijiet irridu nippreparaw lill-ċittadini tagħna. Irridu nammentu il-kambjament illi sartu dawn l-aħħar snin sar tant malaj. Illi ċertu issues, ċertu liġijiet, ċertu kultura ngħid. ċertu kultura. Imma għalhekk irridu aktar linja gwida, aktar lotta diskussjoni, mhux ta' pinka ta' għax dawn 10 snin niddiskuti jekk nidħlux fl-Unjoni Ewropea jew le, mhux għal dak il-linja ngħid. Ma li niddiskutu isma' x'nistgħu nagħmlu biex iċ-ċittadin Malti u għawxi ikollu saħħa verament aħjar. Għana Karl, anka fuq dal-punt li semma s-sinjur per eżempju, kemm hu wkoll idea tajba. Illi inti per eżempju dawn iċ-ċentru, għamilna qasna f'idea x'inhu ġifieri forsi tgħid li inti wara l-programm. Però jekk dan huwa xi ċentru tal-ikel milli stajt nifhem, kemm hi idea tajba wkoll. Illi inti tiftiemma tal-familja tiegħek, illi għal-mod tal-kelma darba fil-ġimgħa, toħorġu tieklu b'mod soċjali. Għax dan bħal meta inti taħdem matul il-ġimgħa, tajjeb, u forsi tieqa' fil-ħadd jew tieqa' fis-sibt fil-ħadd. Għax per eżempju, ħanġib eżempju bniedem li jaħdem matul il-ġimgħa, tajjeb jew bniedma naturalment, illi taħdem 5 tim jew 6 fil-ġimgħa. Billi waqfet ġurnata jew tnejn ma jfissirx illi hija unemployed. Ifisser li dawk il-jumej ħalli daqsxejn ta' pawża. Fil-każ tal-ikel Karl, sabu illi jekk minn kull 10 darbit illi niklu, 8 minnhom niklu on the right track, niklu according to plan, ħabboġġu hekk, naffordjaw illi darbtejn oħra minn kull 10 nagħlaq waħda jiena. Mela per eżempju mor dan il-post ma nafx fejn hu u ordnaj xi pizza żgħira. So, flok ma jiena ekku, flok ma jiena ħadd per eżempju ħuta, għanivvinta, jew inkella ħriġ tisib fil-għaxija, għandi wine bar favorit. U apparti li ħadna xi ikla bnina, forsi xi fletter tajjeb. Xi fletter tajjeb ħadd żewġ tazzi imbit. Ma ġara xejn. Basta ma sux.
pasta ma s-soċ. Xed niprofa ngħid, illi għandna ħares naslu fi stati li dawn iċ-ċentri ma niftħuhomx jew jgħadqu. Għax għandhom post ukoll. Il-problema hija meta jinqalab il-miżin. Meta 8 junk food u 2 sura ta' nies meta kultant Jew xejn. jew xejn, meta kultant nikkiżni l-kuxjenza jekk nikkiżni. Tajjeb, dik hija l-problema. Dik li għandha Jiena bżonn. favur, jiena personal ġifieri ħan iddevjaw ta' jiena favur ħafna illi iċ-ċittadini kollu libertajiet tiegħu. Iktar ma poplu toppressah, ta' bdejt tagħmel xejn. Iktar tagħmel il-kontra. Prosit. L-aħjar ikun hawn l-għażla. U bija kon ġej, dan diskors li konna dit najdu ħan ankol xie jemilu anka dwar il-linja gwida ta' tfal, ċandu għodu l-skola, ġenituri, eccetera. Illa li il-diskussjoni kella tkun, mux li najdlek inti ma tistax tikol il-pastizzi, għax kif ħat toħroġ mill-iskola ħassibu. Jina mux diskussjoni kella tkun, mux najdlek ma tistax iġib ħobs bil-perżut miħak l-iskola, ma tiġib il-karrotti u l-ħaxix u t-tuffiq, per eżempju, imma jina rrit illi neduka u ninforma aktar l-tfal tagħna, l-żgħażagħ tagħna, l-inna l-adulti, l-anzjani tagħna, illi mhux dak tiklux, imma l-xiex int m'għandekx li tiklu. Issa apparti dan kollu għandna bżonn niċċaqalqu. L-nem dejjem għax maħniex niċċaqalqu. Poplu għażin. U għajja nkunu onesti, kulħadd igor, kulħadd jiġġieled għax ma jsabx jipparkja wara dak il-ħanut f'dik it-triq partikolari hawnhekk iġemplu nies jiena ikolli nies ħansemmi hawnhekk l-Onorevoli Silvio